Jekk il-kont tad-dawl tiegħek għax-xhur tas-sajf ġie iktar għoli mis-soltu, m'intix waħdek. Mistoqsija dwar dan, il-Ministru inkarigata minn dan is-settur spjegat li inti trid tħallas iktar għall-kont tiegħek minħabba l-heatwave. Huwa fatt li pajjiżna kellna sajf kiefer, kellna 3 heatwaves pjuttost twal ħafna, kellek konsum għoli tal-elettriku b'ħafna djar li xelu u użaw l-enerġija aktar mis-soltu u dik tirrifletti ruħha fil-kontijiet. Din l-ispjegazzjoni hija xi ftit stramba għaliex skont data li ħarġet mill-Ministeru ta' Mirjam Dall-istess, pajjiżna kellu 248 okkażjoni fejn kellna qtuħ tad-dawl bejn Mejju u Settembru li għadda. Aktar minn 150 darba minnhom ġraw fix-xhur li qed tirreferi għalihom Mirjam Dalli, ix-xhur fejn kellna heatwave. Bħalma wara kollox kellna f'kull sajf li għadda. Jekk xejn, il-loġika tgħidlek li l-kont tad-dawl kellu jiġi irħas minħabba li l-arloġġ tad-dawl għal diversi drabi waqaf jaqgħad. Huwa fatt li pajjiżna kellna sajf kiefer, kellna 3 heatwaves pjuttost twal ħafna, kellek konsum għoli tal-elettriku b'ħafna djar li xelu u użaw l-enerġija aktar mis-soltu u dik tirrifletti ruħha fil-kontijiet. U din ma kienx l-unika kontradizzjoni li għamlet il-Ministru tal-Enerġija hekk kif fl-istess intervista fil-li qaltilna li l-kontijiet olew minħabba l-heatwave u fil-li qaltilna li l-Gvern qed iżomm il-kontijiet stabbli. Dan meta ingħaqdet ma' sħaba deputati tal-Labor u ddefendiet il-proġett skandalus tal-Electrogas, proġett li kif jixed rapport tal-Awditur Ġenerali minħabba fih qed inħallsu kontijiet ogħla. Grazzi wkoll għall-investiment li dan il-pajjiż għamel. Qegħdin f'sitwazzjoni fejn bħala pajjiż nistgħu naċċertaw ruħna li nkunu f'pożizzjoni li nistgħu nażlu l-aħjar sors biex ma jkunx hemm impatt fuq in-nies. L-investiment li għamilna qegħdin f'sitwazzjoni fejn kontrarjament għal dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra, nistgħu nilqgħu biex in-nies inkunu qegħdin inżommulhom dawk it-tariffi li wednihom. Kien Kutajjar, Net News.